Il-burraxka qawwija li reġa' dejminna l-Partit Nazzjonalista komplet iġġib magħha diversi reazzjonijiet minn persuni li sa ftit ta' snin ilu kienu jimmilitaw fil-qalba tal-Partit Nazzjonalista. L-eks kandidata tmexxija tal-partit Frank Portelli fetħilha qata' bla ħabel kontra l-eks kap Simon Busuttil u l-fazzjoni tiegħu li qed tirrappreżenta l-establishment tal-Partit Nazzjonalista. Naħseb il-problema hija ċara min tilef l-elezzjoni jew ma rridux jaċċettaw ir-riżultat. Saħansitra ddikjara li biex ikunu fil-poter Simon Busuttil u sħabu kienu lesti jagħmlu frame-up fuq deputat fuq il-bankijiet tagħhom stess. Issemma dan il-numru ta' 17, pereżempju. Mhuwiex vera, huwa gidba, anke hemmhekk tara l-misinformation. Pereżempju Stephen Spiteri qed insemmih bismu għax saqsejtu jiena, ma jridx ikun parti minn di. Jiġifieri daw kienu lesti jiffrejmjaw lil xi ħadd jgħidu li jien qiegħed magħhom meta mhix qiegħed magħhom. Portelli fakkar li l-establishment nazzjonalista ta' Gonzi u Busuttil wassal lill-partit għal telfiet elettorali kbar. L-establishment tellifna żewġ elezzjonijiet. Waħda b'35,107 u l-oħra ftit iktar. Jiġifieri kemm taħt Gonzi u kemm taħt Simon Busuttil. Tlifna żewġ elezzjonijiet, mhux Adrian Delija tellef lill-Partit Nazzjonalista dawk iż-żewġ elezzjonijiet. Jiġifieri jekk narġgħu mmorru lura għal dawn in-nies, narġgħu nitilfu. L-eks-President tal-Eżekuttiv Nazzjonalista stqar ukoll illi l-fazzjoni ta' Busuttil ma tridx tħalli lil Adrian Delija jaħdem. B'satem fir-rot il-ħin kollu. Jekk tara social media, kampanja, il-klim li tara, jivvotaw kontri, isir survey u jivvotaw kontri. Portelli rrabja wkoll għal fatt li l-eks esponenti ta' Busuttil baqgħu jikkummentaw. Imma inti qed tgħid għamlu b'satem fir-ruħ. Il-ħin kollu. Kif tara din? Il-ħin kollu tara l-istqarrija pereżempju l-bieraħ ta' wieħed minnu. Stqarrija kontra ma tistax tagħmel inti ex-segretarja ġenerali tagħmel stqarrijiet kontra din. U għamel aċċenn ukoll għal Simon Busuttil. Jitiġi l-ex-kap Simon Busuttil jgħidlu kieku minnek ma noħroġ. Mel inti tannunzja fuq xi ħadd. That's your opinion. Kap meta jirriżenja għandu jitlaq mill-partit u ma jarġax jitnifes. Mistoqsi dwar x'inhu l-għana ribellioni tal-esponenti ta' Simon Busuttil, Portelli qal li jridu ibiss ikissru lil Adrian Delija. Iva, żgur dawn in-nies hekk iridu jridu jitlef. Dik il-problema li jridu jitlef. To cut your nose to spite your face, jgħidu l-Ingliżi. Bil-Malti iktar kolorita l-espressjoni. Hawnhekk sostna li nies bħal Jason Azzopardi għandhom jiġu ċensurati u jitkeċċew mill-partit. L-eżekuttiv għandu l-poter illi jiċċensura l dan nies. L-istatut huwa ċar, Article 90 jgħid ċar. Illi min jagħmel ħsara lil partit jitkeċċa. U jekk ma kienx ċar biżejjed, Portelli reġa' tenna. Daw qegħdin jaħdmu biex jikkissru lil Delija. And they are covered. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.